Ovvjament aħna bħala Go-To Business Chamber ma nistgħux ma nikkummentawx pożittivament dwar il-performance ekonomika tal-pajjiż as a whole. Ovvjament Għawdex qed jagħmel progress tajjeb, biss nixtiequ li Għawdex ikompli benefika iktar mill-progress li qed isir Malta, ħaġa li mhix qed tiġri daqstant. U nemmnu li Għawdex bħala Għawdex jista' jikkontribwixxi aktar pożittivament għall-ekonomija Maltija. Dak bħala kumment ġenerali. Ovvjament ma nistgħux ma nikkummentawx pożittivament għal miżuri finanzjarji bħal għajnuna l-pazjenti li jridu jivvjaġġaw beżewġ gżejjer speċjalment minħabba Mart. Din hija xi ħaġa li ovvjament kull awċi japprova u jixtieq li tiġi estiża kif fil-fatt qed jiġri. Ovvjament dik li semmejt int l-għajnuna li se tingħata anke l-ħaddiema li jaħdmu mal-privat darba, mhux biss għall-ħaddiema li jaħdmu mal-gvern, ma anke għall-ħaddiema li jaħdmu fil-privat Malta. L-istatistika għadha kemm ħarġet il-Kumitat tal-Istatistika għadu kemm ħareġ jgħid illi 25% tal-ħaddiema Għawċin jaħdmu Malta. Ġifieri din hija miżura importanti ħafna, s-sens li ħajnata għajnuna anki l-ħaddiema li jaħdmu mal-privat bħal dik li tingħata għall-ħaddiema tal-gvern. Ovvjament l-għajnuna li se tingħata għall-istudenti. Punt ieħor illi ċertament nixtiequ nsemmu huwa l-iskema illi f'Għawdex wieħed iħallas 2% tal-boll fuq proprjetà illi tinxtara f'Għawdex. Din hija miżura illi kellha suċċess kbir u qed ninnotaw li se ssir estensjoni tagħha, ovvjament ma nistgħux ma nikkummentawx pożittivament fuq dan. Ninnotaw ukoll li qed jingħata undertaking li ħadd tiġi mitmuma il-proġett tal-Iskola ta' Barts, il-proġett li se jsir ħonduq ir-Rumien. Imbagħad fl-aħħar tissemma xi ħaġa punt importanti ħafna il-komunikazzjoni bejn gżejjer. Il-mina illi kalla jrid issir biex taqqat iż-żewġ gżejjer.